It-tanker taż-żejt Etienne li għandu 27 immigrant abbord issa għala ġimgħa ankrat f'Hertzbank 45 mil il-barra mix-xtut Maltin. It-tanker tal-linja Maersk baqa' ankrat fiż-żona assenjata apposta għal vapuri li jkunu deħlin pajjiżna fejn jistennew li jingħataw l-awtorizzazzjoni biex jidħlu fil-portijiet tagħna. Sa dan it-tant iżda u minkejja li l-immigranti ilhom 7 ijiem jistennew xi forma ta' direzzjoni minn Malta, sa issa skiet perfett mill-awtoritajiet Maltin. Bil-Gvern baqa' ma lissen lanqas kelma waħda dwar dan it-tanker u l-persuni abbord, daqs li kieku ma jafx bihom. Net News taqsa kemm lill-Ministru tal-Intern Byron Camilleri kif ukoll il-dak tal-affarijiet barranin Evarist Bartolo xi pjan għandu l-Gvern għal dan it-tanker u għal dawk abbord. Madankollu sa issa l-ebda tweġiba. F'pajjiżna mill-bidu tas-sena l-hawn daħlu aktar minn 1900 immigrant, bil-Gvern għajla joħroġ stqarrijiet dwar id-dħul tagħhom u l-inkixfu biss bis-saħħa tal-midja f'pajjiżna.